Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela flimkien mal-Ministru Għawdex Clint Camilleri neddew l-inizjattiva rigal bimħabba b'differenza f'Għawdex li din is-sena għall-ewwel darba ġiet estiża f'din il-gżira. Din tnediet waqt żjara li għamlu fl-iskola primarja ta' Żebbuġ, fl-iskola Santa Teresa ta' Kerċem u fl-iskola primarja ta' Xewkija. Din l-inizjattiva li issa daħlet fir-raba' sena tagħha twildet flimkien ma' Ġej Gvella u taħseb għall-annimali fis-santwarji f'pajjiżna. Dr. Bela qalet li din l-inizjattiva tkompli turi il-valuri sbieħ ta' solidarjetà u rispett lejn kull forma ta' ħajja. Mart il-Prim Ministru qalet li din l-inizjattiva mhijiex biss ġest ta' għotja iżda messaġġ qawwi ta' empatija. Il-Ministru Camilleri qal li din l-inizjattiva se tkun xhieda ta' kemm l-Awċejn għandhom qalb kbira u impenn biex jieħdu ħsieb mhux biss lil xulxin iżda wkoll lill-annimali fis-santwarji u ħeġġeġ il kulħadd jingħaqad flimkien għal dan lan sabiex ikomplu jgħinu lill-annimali fis-santwarji. Min jixtieq jipparteċipa f'din inizjattiva jista' ipoġġi prodotti tal-ikel għall-annimali jew prodotti relatati Villa Randil ir-Raba' Għawdex sa 26 ta' Diċembru.